Ringrazzjawkom hemmhekk, issa naħseb wasal il-ħin li noħorġu l-kulħadd mill-miżerja tal-kurżità u ħanibdew bil-premju tat-televoting. Eżatt. L-awtur huwa Christopher Mallija, kompożitur Kimberly Chantar, kantanta Kimberly Chantar, kanzunetta Nerġgħu Niltaqgħu. Kimberly hija rebbieħa tat-televoting. Proset. Proset kbira. Issa jikber iktar l-eċitament għax ħanu qorbu għall-ewwel post. Issa jmiss it-tielet post fidejk, Stef. Mela. Mela, nitolbu wkoll anke l-kompożituri u l-awturi jitilgħu fuq l-istage għall-premju tagħhom ukoll. Mela, fit-tielet post. Awtur Galea Baileys. Kompożitur Mark Spiteri Lucas. Kantant Nathaniel Attard bid-diska fil-front. Il-kompożitur u l-awtur jitilgħu fuq il-palk ħalli jieħdu trofew tagħhom ukoll. Proset kbira. Issa jmiss it-tieni post. It-tieni post. Awtur Galea Baileys, kompożitur Mark Spiteri Lucas, kantanta Nicole Hammett, kanzunetta Id-daqqa tal-vjolin. Proset tassew, Nicole. Issa wasalna għall-iktar moment eċitanti għaliex se nħabbru l-ewwel post. Ifisser ir-rebbieħa ta' dan il-konkors. Mela, fidejja għandi l-ewwel post. Suspans. Mela, l-awtur Paul Ellul. Kompożitur Mark Spiteri Lucas. Kantanta Martina Galea Loffreda. Kanzunetta Mohh ta' Tifla. Proset. Proset kbira. Kbira lill-kantanti kollha wkoll għax kollha għamlu xogħol tajjeb. Ekku, nirringrazzjaw lill-organizzaturi għax mingħajr l-organizzaturi ovvjament ma jista' jsir xejn. Grazzi kollha lill-sponsors, nirringrazzja nieħu l-opportunità nirringrazzja lill-sponsors tiegħi, in-Nadin Fenek Alxari u lil Adriana Borġ Bontempo għal Dufrejja wkoll. Issa nħallu fidejn Martina Galea Loffreda, ir-rebbieħa ħadd kantalna il-kanzunetta tagħha Mohh ta' Tifla. Ekku, grazzi lil kulħadd u l-lejl tajjeb.
passat kelli nanna tgħid kemm tħobbni din il-ġraja tas-suġrat jekk inħaddam pupa miegħi kienet ħaddam pupa wkoll jekk inħoll il-laqs tas-sandi hemm il-maħali fl-ikel tal-oħrajn u jinkont nitbissem dejjem nara nanna tifla ssir kont naħsibha qed tilagħba biex bil-ferħ tara nintir moħħ ta' tifla jien u nanna tal-munita naħarajt qatt ma ħsartni hemm oħra u hemm ilha mhux raġġajt. Raġuna fis-silenzju f'gedbet kliem ma jiftijem kont naħsibha qed tiċċajta u ngħid qalbi bħala m'hemmx darba minnhom ġie xi jgħidli moħħ in-nanna